Ikomplu l-appell li ma jaqtaw xejn biex issir ġustizzja vera wara l-mewt ta' żagħżugħ Jean Paul Sofia, messaġġ komuni jidwi minn kull persuna li qed tiġġieled biex toħroġ il-verità kollha. Prim Ministru għamel dak li hu sewwa. Kien dan it-titlu bitri kbar fl-editorjal tal-Malta Today tal-ħadd fejn l-editur ħass li għandu jwassal appell b'saħħtu lil Robert Abela biex isejjaħ għal inkjesta pubblika. Dan kif l-erba' għandu jittieħed il-vot fil-Parlament biex pajjiżna jkun jaf eżatt ġara ħażin biex waqal bini ħalla vittma lil Jean Paul. U fuq kollox li talmu minn dawn l-iżbalji ħalli ma narawx vittmi aktar. Għalkemm Robert Abela xi raġuni oħra għandu problema li ssir inkjesta qed jibqa' jirrifjuta s-sejħa tal-om li tilfet lil-bina, tant li jażel li jmexxi l-vot b'ġimgħa, b'differenza għal dak li jsir is-soltu meta l-vot jittieħed fil-ġurnata tad-diskussjoni. L-editorjal qal li inkjesta pubblika jita' bżonn kif wasal iż-żmien li s-settur tal-kostruzzjoni jiġi riformat wara li rajna diversi vittmi li jew isofru minn ġrieħi serji jew saħansitra jitilfu ħajjithom bħal Mirjam Paċ. Fil-fatt il-ġurnal innota li wara traċedja ta' Mirjam Paċ li ntradmet taħt il-bini ta' dara stess kif kien qed isir xogħol ta' kostruzzjoni ħdejn ir-residenza tagħha, pajjiżna baqa' ma tgħallem xejn minn dan l-episodju wara li ma sar xejn biex tiġi evitata il-mewt ta' Jean Paul Sofia. Minflok it-tiedet azzjoni minn Robert Abela u qed jibqa' jwebbes rasu b'riżultat li qed iwassal il-messaġġ li persuni fil-kostruzzjoni jistgħu jagħmlu li jridu għax l-ebda azzjoni mi se tittieħed kontrihom. Anzi, se jsibu l-protezzjoni tal-Prim Ministru temm jgħid l-editorjal tal-Malta Today.